l-inkjesta għandha tiġi pubblikata u Roberta Bela jekk trid titwemmen mhux tgħid inti ma tiddejjaqx li tiġi ippubblikata jew tixtieq ordina li tiġi ippubblikata ħalli il-verità kollha toħroġ. Ex-tqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech matul l-ewwel attività politika għas-sena 2025 li saret fin-Naxxar fejn saħaq li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem favur il-verità kif ukoll favur dak li sarraf għal-ġid f'pajjiżna. Bernard Grech qal li għal darb'oħra il-qorti tat konferma li l-konsorzju Electrogas kien monument tal-korruzzjoni dan fil-waqt li kien propju il-Partit Nazzjonalista li talab li ssir din l-inkjesta. Il-rati, il-bastjun li fl-axħar mill-axħar qed jikkonfermaw is-swed fuq l-abjad il-ħniżrijiet illi wettqu u qegħdin iwettqu ikkonfermaw illi l-Electrogas huwa il-monument tal-korruzzjoni. Bernard Grech sostna li huwa biss il-Partit Nazzjonalista li verament qed iħoss il-polz tal-poplu fil-waqt li fakkar li ftit tax-xurilu il-Partit Nazzjonalista nieda proċess konsultattiv brabta mal-manifest elettorali li għalih huwa responsabbli l-akademiku George Vital Żammiet. Bil-politika tagħna, bil-politika tal-Partit Nazzjonalista, irridu lin-nies iwettqu ix-xewqat u l-aspirazzjonijiet tagħhom. U dan huwa li jispirana kuljum, li jispira lili, li jispira lid-deputati, li jispira lill-attivisti, li jispira lil dawk kollha li b'xi mod jew ieħor iħossuhom parti mill-Partit Nazzjonalista. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal il-gvern ta' Roberta Bela huwa mifni bl-iskandli bil-konsegwenza li numru ta' setturi jinsabu għal kubtejhom. Dan il-gvern huwa mifni bil-korruzzjoni. Illi għalija dil-korruzzjoni qed inħallsu aħna. Mhux huma, għax huma jieħdu, huma jisirqu. Aħna inħallsu għall-korruzzjoni mit-taxxi tagħna, bit-tbatijiet tagħna, bil-ħidma tagħna. Imbagħad, x'inhi l-konsegwenza? Tgħiduli intom x'inhi l-konsegwenza. Imbagħtu aħna, ibagħat il-poplu fejn tidħol is-saħħa. Ibatu l-edukaturi, ibatu l-istudenti. Għall-awċin jgħidulhom illi m'hemmx biżżejjed flus għal-għawdex. Bernard Grech qal il-gvern ta' Roberta Bela qabad direzzjoni ħażina għal pajjiżna dan fil-waqt li pajjiżna għandu Prim Ministru mifxul fil-kriżi interni. Hawnhekk huwa saħaq li llum aktar minn qatt qabel qed tidher aktar evidenti li l-poplu jixtieq il-bidla. Il-poplu jrid il-bidla flimkien dan nistgħu nagħmluh u jekk int waħdek tħossok dajjef flimkien b'saħħitna nissaħħu u nġibu l-bidla għalik għal uliedek u għal dan il-pajjiż li l-kol tant inħobbu. Għal daqstant il-Partit Nazzjonalista kommess li jkompli jfassal politika għal poplu Malti u Awċi u li twassal għal kwalità ta' ħajja aħjar f'pajjiżna.